Dan kien budget mingħajr soluzzjonijiet, budget li ma offra ebda mudell ekonomiku ġdid, budget li baqa' ma ndirizzax l-għafsa tolali tal-ħajja, budget li juru b'mod ċar kemm il-Gvern Laburista hija. Dan huwa Gvern Laburista li jgħid li huwa soċjalista però li fir-realtà nesa lin-nies li għandhom bżonn gvern illi jwennishom. Gvern illi għandu bżonn li jagħti s-soluzzjonijiet għax in-nies hekk għandhom bżonn u Roberta Bella Clyde Caruana llum konfermaw li mhumiex ser jgħinu lin-nies biex ituhom is-soluzzjonijiet. Fl-ewwel reazzjonijiet tiegħu wara d-diskors tal-baġit il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li għalkemm il-poplu Malti ilu żmien twil iħoss l-impatt taż-żieda fil-popolazzjoni, il-Gvern ta' Roberta Bella ma jridx ibiddel il-mudell ekonomiku tiegħu. Mhux qiegħed jifhem x'qed jgħidulu n-nies illi iktar ma qed jagħmel stress fuq l-infrastruttura, iktar in-nies qegħdin iħossu t-tbatija. Għaliex? Għaliex il-poplu Malti wawċi qed jikkompeti biex jieħu s-servizzi mediċi. Qed jikkompeti kuljum biex imur għax-xogħol, fit-traffiku, fit-toroq tagħna. Il-poplu Malti qiegħed kuljum jikkompeti biex ifittex xi tip ta' servizz jew ieħor. U allura fejn jidħol it-traffiku, fejn jidħol it-telqa, in-nuqqas ta' investiment fl-ambjent, in-nuqqas ta' direzzjoni differenti fejn tidħol l-ekonomija fil-pajjiż. U allura fejn jidħol l-għoli tal-ħajja li jum qed jaffettwa lil kulħadd, dan huwa gvern illi llum ikkonferma illi ejja u li m'għandux soluzzjonijiet. Dwar il-pensjonijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-Gvern tabiż żieda ta' ftit aktar minn €2 u dan mhuwiex biżejjed għax iż-żieda fl-għoli tal-ħajja qed timpattalhom ħajjithom u mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Apparti dan il-unions u l-korpi kostitwiti stess qalu li dan kien budget li nesa wkoll l-edukazzjoni u s-settur tas-saħħa fejn fl-ebda ħin ma semma il-bini ta' sptar ġdid f'Għawdex. Gvern Laburista illi llum ma qalilna xejn x'se jagħmel biex iġib l-400 miljun. Ifisser li dan huwa gvern illi qata' qalbu għaliex ma jistax, għaliex huwa mdaħħal f'kollużjoni ma' min magħhom il-Labor fil-gvern għamel frodi ma' kontratturi privati kontra l-interessi ta' pajjiżna. U allura ma jistgħux iġibu l-400 miljun. Qegħdin nippressawhom, qegħdin nimbuttawhom. U llum Clyde Caruana kkonferma li laqqas hemmhekk ma jrid joffru soluzzjonijiet. Marija Franca Lanza, Annet News.